Il-membri tal-Gvern ta' Roberta Bela qed jibqgħu jirreżistu l-issir inkjesta pubblika dwar il-mewt taż-żagħżugħ Jean Paul Sofia għal raġuni li ħadd ma jista' jifhimha. Jean Paul Sofia Nżabel ilha xhur tappella lill-Gvern biex minnu fih issir inkjesta pubblika ħalli toħroġ ir-raġuni vera wara dak li seħħ f'Kordin u b'hekk tiġi evitata li ssir traġedja oħra ta' dan it-tip. Isabel Bonnici kienet saħansitra avviċinat lill-Prim Ministru Roberta Bela dwar dan, iżda hu baqa' jinsisti l-inkjesta pubblika ma ssirx. Taqbel mal-opinjoni ta' Bel hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajt li meta staqsejniha dwar il-vot li se jittieħed il-ħamis fil-Parlament u l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni hi baqgħet tinsisti li se tkun qed tivvota skont dak li jagħmel il-Partit Laburista. Se tkun qed tivvota favur jew kontra? Jiena dakinhar nkun qed nivvota mal-Partit Laburista kif meħtieġ. Nifhem jiġifieri li kontra? Jiena se nkun qed nivvota mal-Partit Laburista. Meta ġiet mistoqsija li il-Gvern Laburista għadu s'issa jinsisti li ma ssirx inkjesta pubblika, Buġejja Sajt ħarbet mill-mistoqsija u minflok qalet li temmen li dak li l-Partit Laburista qed jagħmel huwa l-aħjar. Hawnhekk qed nitkellmu jekk ma jimpurtax dwar żagħżugħ li tilfet lil bina fil-fsit ta' kostruzzjoni. Dik kull ma titlob inkjesta pubblika. Kif tħoss li għandkom tivvotaw kontra dan? Jiena segwejt il-każ mill-bidu, naf li hemm inkjesta maġisterjali miftuħa li se tkun qed tistabbilixxi l-fatti, jiena nifhem li għandha ssir ġustizzja fuq dan il-pass u ħanara li ssir ġustizzja. U l-vot tiegħek se jkun le? Jiena se nara li ssir ġustizzja bħalma jeħtieġ f'kull każ li jagħmel dan il-pajjiż. Fl-aħħar jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħabbar li l-ħamis fis-seduta dedikata għall-Oppożizzjoni se tkun diskussa l-mozzjoni dwar il-bżonn ta' inkjesta pubblika sabiex issir ġustizzja u toħroġ il-verità kollha dwar il-każ ta' Jean Paul Sofia. Wara din is-seduta se jkun qed jittieħed vot bom Jean Paul Sofia appellat li kull deputat fil-Parlament biex jivvota favur. Min-naħa tiegħu Bernard Grech ilu xhur sħaħ jisħaq illi mhux aċċettabbli li r-rasi jibsa ta' Roberta Bela tibqa' tċaħħad lill-ġenituri mill-verità kollha.